dinja l-ewwel darba li President qed ikun nominat mhux min tal-Gvern u allura hemm tal-Gvern u l-Oppożizzjoni. Kif taraħ paspal dan? Eh, hija l darba wara l-Presidenza ta' seren temamo. Ma dak huwa qed nitkellmu 34 36 sena ilu, jiġifieri ara kemm kellu jgħaddi żmien biex wasanna għal dan il moment U kemm hu mela iktar mument verament storiku, Uh, fis sens li u kemm irridu nibżaw dan il-moment. U kemm għandi verament responsabilità ikbar fuq spaltijina li nikkoltiva din l-opportunità. U hawnhekk fejn jiena nixtieq nitlob lajnuna ta' kulħadd illi inkluż anki tal-medja illi din l-opportunità li nibtet nibżaw għaliha il għaliex dan huwa kollox xi il-poplu tagħna li kifat fil-bidu li għal kem intu jien jistajkonna opinjonijiet diversi minn xurxin, pero fil-final nishti u ġit tal-pajis. U l-ġit tal-pajis jitlob li aħna nkunu ma' u għax l-interess tal-pajis jitlob ek. U daku li jiena fil-dover, mux biss jinnajt fil-dover legali, konstituzzjonali, istituzzjonali, manka fil-dover morali l-inħares li jiena nkun il-figura li nirrappreżenta dal-poplu funita. Funita nazjonali, faqda nazjonali. Il-predeċessur il-President Fen Akadami i-prova il presidenza akta rip il-poplu. per zjerat li l-lokalitajiet, l-aqdiet, l-skajjel, set kompli fuq daw il-passi, il-Presidenza sa ġiba iktar il-poplu għad kompli? Ehe, jiena ċertament nistar jinsa nibni fuq dak li għamlu Presidenti ta' Unajtu koll l ġenti presidenti taqqabli, l għalix u koll dawk taw il-kontribut taħħom. Jena nistqarru koll fuq l l-istazzjon li e, dawn u um manis, li għadhom validi u għandhom -um kontribut xħatu, u jindan san zommu f muxi Tkellimt maħħom, il-għalix il-pariri taħħom jiswew, u tajjab mux bis dit timxifuq l eżempji taħħom, imma li t U titkellem maħom. ċertament il-president il izom il-vicinanza mal-poplu hija kriterju attribuit il-li jagħmel il kull-president u uh, najt, per eżempju, pal-president Fenekadami pal-Aċisov. Uh, Paolo Cremona, bil-visti pastorali tijaw, daw kuma visiti, zjarat uh, fil-lokalitajiet li l-poplu tana iċtijom. Il-poplu tana, u iċtijq li nkunek jien, E, borsi fl espressioni ti għaj, li ħares leja u jista jidentifika mi għaj. Eh, dik jena nishtiqa ħafna. Jien kont għal-pinnis, dejjem e, ħdimt għal nis. Nidem ta' xol. Ġviri, f'dak il-rispet, f'dak il-rigward, nishtiq li nkomplija dill-attività għanajdilajk publika ti għaj, li nkun viċini n-nis. N-nis In jridu jifmu kol, pero, Inkun, illi ma nistax inkun il-ħin kollu u kullum kien għant nis Hemm <gum> doveri u koll eh, tal-istat illi jena li jkunu programmi li jkunu jisiru mil-gvern illi jena bħala il reprezentant tal-istat malti jinkun irrit serva Għiviri si għabdaw li huma zjarat barra minn Malta si għazjarat fil-pajis u jaxħewqa tijaj u koll illi il-presidenza eh, l il ġdida I l għal-program taħħaw koll. Ġviri għal-kem jena perswas li saj koll li għandi eh, il u ġħanafxin umma l impenji għaj għal-menu għal-daxxarelli ġejjin, ċertament jinn nishti li konna u koll il-poplu taħna jara u koll il-presidenza ġdida għanda l-program taħħaw koll xitwetta. U nishti li mażmin dan jieġi notat u jtuni l-spazju li jemżon għalli twetta dal-program. Eh, Il-Presidenta Malta hija figura ċerimonjali taħseb li wasal żmien li jkollu aktar sejf il-teġizjoniet li jtieħdu. Eħe, eh, eh, din hija wkoll eh, issue li nista' nħares eh, li jiena li wieħed faċilment jgħid li smax taħseb fuqa kif qed tajl dinti. Jidir li jiena dal l-istadju anki bikri tal-Presidenza inkun nadżarda jekk nagħti risposta dwar. F'liema sens. Il-għaliex il-President mhuwiex qiegħed hemm biex jgħati l-opinjoni personali tijaw, safti t-zmini l-u dik Millu millem din jimma nistax namela. il għadiex il-demokrazija taħna titlop, tana, il diskussjoni vera u propja trid issir fil-parlament, trid jissir u koll għalp il-poplu tana għalp il soċjetajiet ċivili jek kemżon, fil-finali sir fil-parlament, il-president uwa, il-parlament malti forsa għafna minnis din jinsewa, bil-Kostituzzjoni ta'na l-Parlament Malti u kompost mill-President u mill-Kamra ta' Deputati. Mela l ewwel il-Kamra ta' Deputati tritti diskutija skondik il-deċizjoni jenambat niregola nirregola ruħi dwar. Taħt il-President jgħal aspet filantropiku dak tal-Community Chest Fund. Għonek teġi wħuċim bħuċ ma realti toħra ta' soċjetà Maltija. Seti suġġerixi xie, xie tibdil fil-mod kif jaħdem forsi il-Community Chest Fund. Eh, dik jara dik, hija eh, materja illi taqa prettament taħt il-Presidenza, eh, missejna dajna maħħa u koll, u jidil li wasa li zmien u koll illi jisir rethinking fu jek verament, jek verament. L-attivitajiet, jew uħut mill-attivitajiet li jisir mill-Community Chest Fund. Pala fundraising. Pala fundraising activities u xieħ u l-iskop vera u propja illi nollu l-valur ta' solidarieta f-pajizna. Ġviri, attivitajiet l-li ċertament dana jisosnuħ dal-valur. Imma <coughs> emmu kol attivitajiet jew tista tinata l-impressjoni waqt li tisiru dal-attivitajiet illi e, stant il-valur ta' solidarieta li għat jieġi i-premjat. Imma tieġi premjat il-fat li jekk inti ammont ta' flus, ben fat ta' finti il-li satiju ammont ikbar ta' flus, in return. Allora dak għal-ħija jena, u biex ta' solidarieta' il-li sostnut, u dik jidir li jena, il-li rridu npoġu billi għedha flimkien ma' l-organizzaturi tal-Community Chest Fund, ma' l-kull min jħosem biex jittellaw dal attivitajiet ma' kull part interessata, għallina raw wasal xizmin, Illi il-poplu tana verament il-karatteristika principali tijaw li ju solidali mal-batut, li ju solidali mal-fqir, eh, illi jgħin fejn jistajjien, anki mux neċessarjament fil pajjiż bis, ma kif wera anki fi traċedji barra l-pajis, verament tispikka dejjem il-valur kemmu solidali, kemmu b'saħħtu dan il-valur ta' solidarjetà. Ġifri dan sa' jkun forsi l-ewel bitċa xolti jek pala president? Nista' li dan ċertament <coughs> sa' jitpoġġa u dim il-komitat, e sa' jkonna laqa tal-komitat preċizament fi spazju jisu ta' t-tileġima e ta', ta april u din trid issir diskussjoni in-depth profonda fuq dan is-suġġett.